Spazju ta' madwar 2000 metru kwadru f'Ħalfar ġie irriġenerat minn Project Green li laqgħet talba ta' Patri Dionysio Mintoff biex ġnien ta' faċilità li wellet fil-bidu tas-snin 70 jiġi organizzat aħjar. Il-ġnien jinsab fil-Laboratorju tal-Paċi, post li tul it-tieni gwerra dinjija laqa' bosta ajruplani u ma' 7,000 soldat minn pajjiżi tal-Commonwealth u lillum qiegħed iservi bħala post li jippromuovi l-paċi. Patri Dionysio Mintoff laqa' lill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u kellu kliem ta' rattil ħajr għax-xogħol li sar mill-Aġenzija Project Green u wastieden lin-nies iżuru dan il-ġnien li huwa aċċessibbli għal kulħadd u fakkar li l-ħin tal-mistrieħ huwa importanti għall bniedem. Toħroġ, tagħmel passiġġjata, titkellem ma' xi ħadd, issegwi n-natura, n-natura hija ktieb kbir, enċiklopedija, ħin kollu tkellmek, minn naħa u minn oħra. Fl-istorbju tkellmek għal xejn ma tisimgħux ħabba l-istorbju, ma fil-kwiet tisimgħu. U aħna x-xewqa tagħna kienet li minn post ta' gwerra u magħruf għall-gwerra bl-istorja tiegħu. Issa li aħna nagħmlu post ta' paċi. Ix-xogħlijiet f'dan il-ġnien kienu jinkludu tħawwil ta' bosta siġar u arbuxelli, l-installazzjoni ta' pontijiet baxxi u t-twessieħ ta' passaġġi li se jtejbu l-aċċess u jħarsu l-biodiversità ta' dan il-post. Ġiet installata sistema ġdida ta' dawl adattata għal post, tagħmir ġdid tal-logħob ta' tfal magħmul minn materjal riċiklabbli u bankijiet maħsuba li jagħmlu l-ġnien post ta' mistrieħ għal kulħadd. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet li bi proġetti ambjentali ta' din ix-xorta Project Green qed tħalli impatt soċjali li jirrifletti fuq il-ħtiġijiet tan-nies. Żied tajt li dawn l-ispazji miftuħ għandhom lan li jressqu lin-nies eqreb lejn l-ambjent u lejn xulxin.